kella jimmin l-Australia. Nispera li kullħati jinsab tajjeb u nispera li lesti għal ricetta oħra li għandi intikom l-lum. Issa l-lum ħanamlu kejk ta' ċokolata u kejk tajjeb ħafna. Tomma tijaw veru ċokolata qawwija. Ħanamlu wkoll il-frosting għal-bejnu u għal-fuq u dak ħajkun ta' ċokolata wkoll. Issa, dal-kejk mhux ħatamlu kuljum, mhux ħatamlu kull ġimgħa. Peress li fih naqra zokkor mhux ħażin, imma forsi tagħmlu għal xi okkażjoni, għal xi birthday jew anniversary, jew ikun ġej il-miliet. Aħna l-okkażjoni tagħna tal-lum hija t-tifla kbira tiegħi qabdet part-time job l-ewwel part-time tagħha u ħanniċċelebraw dak. Aħna fil-familja jiġri x'jiġri dejjem xi ċelebrazzjoni, dejjem xi skuża biex nagħmlu xi kejk u niċċelebraw, imma t-tfal intuhom dak li jkunu achieved tajjeb li tiċċelebraħ magħhom biex tagħmlilhom kuraġġ. Ok, issa dan il-kejk jagħmel 9 inch round, issa jiena llum m'għandix 9 inches, għandi 8 inches, jiġifieri ħanuża dawk u jekk ikun fadalli xi ftit filling nagħmlu cupcakes bħal ma nagħmlu s-soltu. Għall-ingredjenti għandek bżonn 3 cups plain flour, 2 cups zucker, 9 cup kokotina, 2 teaspoons baking soda, ftit melħ, 2 cups kafe, kif għamiltu għawjen tlestieħ biex ikun birra tnaqra, ġifieri għamlek għandi ġiex tazzi kafe, 2/3 of a cup olive oil, ġixi marev ħal, tajdu l-ħal mal-kejk, iva, għal-mal dal-kejk għanna bżon l-ħal, mux sajġi tijem, no, I promise you, imma jem bżon li tamluħ. U marfa vanilla. Ok, dak kollox, u issa najdilkom kif tam. Okay. Issa, l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu, narblu l-ingredjenti x-xotti. Jiġifieri t-tqiq, il-kokotina, il-baking soda u il-melħ. U hawnhekk diġà tfajt il-żewġ cups zokkor. Jiġifieri kull ma għamilt qarbilt kollox u mbagħad tħawwadhom biex kollox jaqa' flimkien qabel titfa' l-ingredjenti l-imxarbin. Issa li nagħmlu nitfaw il-kafe. U l-kafe ma jrid ikun sħun, imma jrid ikun bieret. Ħal. Ħal abjad jrid ikun mhux ismar. Iż-żejt. U l-vanilla. Fajt kollox u nibdew nħabdu bil-mod. Ġifieri dan hekk kull ma titsamel. Ikollok l-ingredjenti innixfin, titfa' l-ingredjenti li mxarbin u tħawwad kollox daqa. Ġifieri easy, m'għandekx bżonn Kenwood li għandek bżonn bowl u waħda minn dawn. Nipruvaw il-mili nagħmlu l-istess daqs. Nlaqtu sew il-bowl. Issa t-taħlita kif qed taraw għamilta ġewwa xi xtins indaqs, dawn huma 8 inches, sprejnajthom, għamiltulhom il-karta strazza fil-qiegħ u fil-ġnub.
Okay, il-forn irridu nxalluh 175, jiġifieri qabel nibdew nagħmlu l-kejk nxellu l-forn biex sakemm inkunu lesti jilħaq jisħon sewwa u kemm indaħluhom fil-forn u dal-kejk suppost iddum bejn 30 u 35 minuta. Okay, kif jasal 30 minuta niċċekjawh, nindaħlu l-skewer sikkina u jekk naraw li huwa lest noħorġuh u nħalluh jibred. Ok, issa, kif qed taraw il-kejk jiethom ma' lesti, ħriġtom minn ġottins u kesħu mhux ħażin. Issa wasal ħin biex nagħmlu l-frosting. Issa l-frosting għandna bżonn 350 gramma cream cheese. Ikun qarta b'aħjar għax tħadmu aħjar. 250 gramma butir. Jekk ikun mhux mielaħ aħjar. 670 gramma icing sugar, għattilkom li dal-kejk ħajkun fejn naqra sokkor mhux ħażin, imma meta tuża il-cream cheese titsokkor biex dik it-toma tal-ġobon titneħħa. Ikonna bżonn 1 cup kokotina, nofs kuċċarina melħ u l-melħ hija ingredient li għandna bżonnu fil-frosting, jiġifieri ma nħalluhx barra u ġiex kuċċarini vanilla. Mbagħad kull ma nagħmlu nitfgħu il-cream cheese u l-butir fil-Kenwood u nħabtuhom sew sakemm jiġu light u fluffy u mbagħad nibdew ninkorporaw iz-zokkor u l-kokotina ftit-ftit sakemm il-frosting ikun lest. Issa nibdew nagħmlu l-kejk. Naqtgħu l-biċċa minn fuq. Frosting for nuts. And the safihar.
tagħna ma fil-wiċċ. Nibdew nagħmlu l-krema fuq barra. Imbagħad fil-wiċċ iddekoraħ kif tridu intom jew tista' tħallu flame bħalma ħanħalli ħin. Imbagħad nitfa' fil-friġġ biex jaqa' daqsxejn. Issa, il-kejk huwa lest, ħallejtu qisu siegħa fil-friġġ biex jaqa' sew u issa naqsmuh u naraw kif ġie, okej? Kem ġi tajjeb. Veru ġi tajjeb u veru ġi moist. Pruvaħ. Joġobkom zgur. Imma mbagħad meta taqtaħ taqattax biċċiet kbar, eh? Għax bħal ma tilkom dal-kejk fih naqa' sokkol mhux ħażin. Okej, dik kienet ir-riċetta tal-lum. Nispera tippruvawha, toġobkom żgur bħal ma tilkom. U riċetta ħafifa biex tagħmilha, titnaqa' xogħol. Imma bla paċenzja, bħal ma ngħidilkom, bil-paċenzja nagħmlu kollox, ok? Minn hawn nibgħu tinselli għalikom ħafna, nispera li kulħadd jinsab tajjeb, nibqgħu nitolbu għal xulxin u sakemm nerġa' niltaqgħu nibgħu tilkom bersa kbira u nixtieqlkom is-saħħa. Bye bye!